Fuq il-medja soċjali għam furur sħiħ wara l-kummenti tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fuq l-imwiet għal COVID-19. Hu l-mibki Renald Falzon qal li l-inqas ħaġa l-familja Falzon xtaqet tisma' kien li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech jippolitiġizza il-mewt tal-Aziz Ħuħ. Dan huwa inaċċettabbli u nikkundanna bis-sejħ id-diskors li għamel. F'dan iż-żmien għandna bżonn is-sostenn u s-sapport u mhux dan in-nuqqas ta' rispett minn kap tal-Oppożizzjoni saħaq Marco Falzon. L-għada li sar il-funeral tas-Sindku Ormi li kien maħbub u magħruf li jaħdem mingħajr ma jħares lejn uċuħ, il-kap tal-Oppożizzjoni f'attività politika fiż-Żurrieq infex jgħajjat u politiġizza il-mewt ta' Renald Falzon u mwiet oħra ta' persuni mill-COVID-19. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Marco Falzon esprima l-weġġat tiegħu tal-familja mhux biss għall-mewt ta' Renald li l-qriema sellmulu kif jixraq, iżda qasam ma' kulħadd id-dieqa li l-kap tal-Oppożizzjoni prova jiskorja punti politiċi bil-mewt ta' xi ħadd. Marco Falzon qal li dan huwa mument diffiċli ħafna l-familja wara l-mewt ta' missier ta' 3 tfal. Saħaq li ma hemmx kliem biżżejjed biex jesprimu d-dieqa u l-uġieħ li għaddejjin minnu. Anke qarib tal-familja Henry Zaffarese kiteb fejn esprima d-dulur li għaddejja minnu l-familja. Missek tistħit inqeda b'mewta ta' persuna li għadha kif ħalliedna biex minn għalik tattakka l-gvern, saħaq Zaffarese. Qal il-qraba jafu x'dulur ħassow oħtu u lieda brabta mad-diskors li qal il-ħadd filgħodu il-kap tal-Oppożizzjoni. Ara vera ma tafx xi tajt u ma tafx min kien verament Renald, saħaq Zaffarese, li fakkar kif Renald kien jgħin lil kulħadd rispettivament mill-kuluri politiċi. Intant, Bernard Grech konxu mill-furur li qam kontrih prova jiġġustifika dak li qal billi kiteb fuq il-profil tiegħu fuq Facebook. Iżda l-kummenti ta' Grech deret ċara r-rabja tan-nies li ħassuhom disgustati kif persuna qed tuża l-mewt ta' xi ħadd għal gwadan politiku. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru saħaq fuq l-ħtieġa tal-Għaqda Nazzjonali meta mistoqsim il-ġurnalisti dwar il-kummenti tal-kap tal-Oppożizzjoni. Il-kwistjoni tal-pandemija ma għandix tiġi politiċizzata, anzi jiena nemmen illi għandna ninaqdu flimkien bħala poplu Malti u għawċi wieħed solidali flimkien fejn l-ispirtu li għandu jirrenja llum jibqa' dak tal-Għaqda Nazzjonali u mhux li nippruvaw nieħdu xi vantaġġ politiku.